Il-korp tal-ġudikatura f'pajjiżna ser jara żieda ta' żewġ imħalfin u żewġ maġistrati ġodda. Ħabbar dan il-Ministeru għall-Ġustizzja fi stqarrija hekk kif spjega li lan ta' din iż-żieda hi li tkompli tiżdied l-effiċjenza tal-qorti u tissaħħaħ il-ġudikatura. Din iż-żieda tikkumplimenta l-impenn elettorali li llum huwa l-pjan ta' ħidma tal-Gvern kif ukoll l-aħħar stħarrix li sar mill-Eurobarometer tal-Unjoni Ewropea li stabbilixxa l-fiduċja fil-ġustizzja f'Malta żdiedet bi 15% mill-istħarix preċedenti. Dwar dan huwa news reazzjoni tal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Pass li jmissu huwa li fi żmien li ġej se nkunu qegħdin noħorġu s-sejħa biex nżiddu l-membri tal-ġudikatura b'żewġ imħalfin u żewġ maġistrati bħala l-ewwel pass biex ngħidu hekk biex nassiguraw illi mhux biss naraw li l-ġustizzja ssir u tidher li qed issir imma wkoll importanti li l-ġustizzja ssir fi żmien raġonevoli. U naħseb dinha parti minn proċess ta' deċiżjonijiet li qegħdin jittieħdu biex nassiguraw li s-servizz li fl-aħħar mill-aħħar jieħu ċittadin fil-qrati tagħna ikompli jitjieb. Il-Ministru għall-Ġustizzja spjega wkoll kif fil-jiem li ġejjin se jkun qed jiskatta proċess għal ftuħ ta' nomini u wara l-għażla tal-4 membri tal-ġudikatura ġodda. Dan anke permezz ta' mekkaniżmu indipendenti li implementa Gvern Laburista bħala waħda minn diversi riformi b'saħħithom fil-qasam tal-ġustizzja. Ejja ma ninsewx illi Gvern Laburista ma' riformi kbar f'dan is-settur fil-mod ta' kif jinħattru l-membri tal-ġudikatura u għaldaqstant dan il-pass se jkun qed jirrifletti dawn l-emendi fil-liġijiet tagħna b'tali mod li toħroġ is-sejħa u mbagħad ikun hemm proċess kompletament distakkat mill-politiku illi jaħtar il-membri tal-ġudikatura l-ġodda biex iservu fuq il-bankiet tal-ġudikatura u nassiguraw li jintlaħaq lan illi nkomplu naraw is-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna tkompli tissaħħaħ.